Nilqawkom lura l-akbar spettaklu issi fil-għaxija u l-lum mod speċjali kif aċċennajt anke fil-bidu tal-programm tagħna għandna mistednin speċjali l-Eċċellenza il-President ta' Malta, Dr. George Vella, sinjura tiegħu, grazzi ħafna tal-li l-qajtu din l-istedina bħalma tafu għandna qegħdin ftit jiem il-bot mill-Milied, l-għada tal-Milied, l-istina, ovvjament kulħadd jaf m'għandha bżonn tal-ebda introduzzjoni u nista' nimmaġina l-preparamenti. U dak kollu li hemm bżonn għal din il-ġurnata biex ngħidlek li taqgħet il-Martin Lawċin għalan li huwa bżonn jux Eċċellenza. Ovvjament il-preparamenti ilhom għaddejjin, preparamenti ilhom mill-core group li ltaqa' jieħu ħsieb l-aspett kollu l-loġistika, il-propaganda, il-riklami, ovvjament u dak kollu li jkun hemm bżonn ħalli m'għadhom imbagħad fis-26 kollox imur postu jaħdem. Kif suppost jaħdem like clockwork kif jgħidu bl-Ingliżi, ma ovvjament qed ikun hemm ukoll qed jippreparaw ruħu dak li jista' jirqala. Għaliex ma tistax tgħid l-affarijiet kif inhuma, dis-sena ħadkun ovvjament ridotta ħafna, ħadkun inqas milli tkun is-soltu, għaliex ċirkostanzi kif inhuma ma jippermettux dik il-folla u dak l-ammont ta' nies li jkunu fl-istudju fl-istess ħin. Aħna minna maratona f'Settembru li kienet biex ngħidlek kważi kważi prova ta' kif nistgħu nagħmlu kważi spontanja. Ta' 26, ma stanix nagħmlu mod ieħor għax konna wasalna veru li kellna bżonn bis-serjetà. Però kienet suċċess u għalhekk qed ngħid, jiġifieri kienet anke prototip kif nistgħu aħna nagħmlu ta' 26 billi ovvjament jkun hemm inqas nies, però nisperaw li jkun hemm suċċess bħalma kellna f'Settembru. Is-Sinjora Vella naf li wkoll ovvjament għandek ir-rwol tiegħek ukoll fiha din hux vera. Tgħidilna hekk. Għal-kem għanna sorpiza ma ftitiħu, għasna jidilkom, għal-kem tajd liftiħu, għanna jidilkom. Għal-veru jħif ħafna f-fadi, l-għullet nir-ingrazzjakkom tal-li. Nil-qal, l-duru għatana. Għalli namlu ftit propaganda għall-istrik. Ekku. Ovvjament, jina edha fil-core group, ux. Ġviri. Tuħu parti ktar minni fil-fat. Ekku, nissan immaġina. Biex, ovvjament, ħatkun intervista ħanħorġu ftit anke mill-Estin, anke biex nsiru nafukom aktar. Aħna għanna mistiden speċjali l-lum waqt il-program tagħna, u waqt ifelġ kejken u għattur, illi b'mod virtuali sa' jkun qed jagħmilkom l-intervista u. Attur ċkejken, qed nirreferi għal Matteo li sa' jkun magħna b'mod virtuali u ovvjament se jagħmel mistoqsijiet il-President Eċċellenza tiegħu u s-sinjora tiegħu. Matteo! Hemmu Matteo! Kif aħna Matteo kollox sew? Mhux ħażin. Is-sena tat-tajba. Tajjeb ħafna. Aħna qegħdin nintaqgħu hawnhekk hawn l-Eċċellenza u s-sinjura tiegħu illi se jkunu qegħdin ovvjament jirrispondu l-mistoqsijiet tiegħek, tajjeb? Iva. Tajjeb ħafna. Mela Matteo fidejk. Taħqarniex, eh? Għallek taħqrux il-President Matteo. All right. Eċċellenza, apparti l-politika, x'in spirak biex wasalt illum? Fejn hawn l-istudio jew inkella? Qed niċċajta miegħek. Naf xi trid tgħid. Lele, ifimni ara, fejn tasal, żgur li fl-ebda ħin matul ħajti kollha ma kelli frasi ħa tasal hemm. Aħna drabi ċ-ċirkostanzi u d-destin jieħdok u fejn għandu jieħdok. L-unika ħaġa li kien hemm żgur mill-bidunet kienet, u di kienet anke marbuta mal-professjoni tiegħi li dejjem xtaqt li nagħmel ġid il ħadd ieħor. U nipprova nkun f'pożizzjoni fejn dak li jkun jekk ħajtolbok għajnu għad tista' tgħinu. U minn hemmhekk ovvjament bħalma taf għaddew dawk is-snin kollha fil-politika, kont spiċċajt 2017 għaddaqshekk ħammur id-dar għall-kwiet. Imma mbagħad ma ħallimni xkwietu. Ġifieri mbotta minn hawn, mbotta minn hemm, u kien hemm min jaf kif għandu jimbotta. U fl-aħħar ikollok iċċed. Skoprejna xi ħaġa oħra, Matteo. Iktar mistoqsijiet, Matteo. Mela, Eċċellenza, x'tip ta' tifel kien George Vella? Olmur jossan, to. L-ewenet kienu jgħidu li musa toħlo għax kon zaħir. Ma stax nikber. Unna zaħar it-tsija kien tajli dejjem minn til-forka terbħek għax kon dejjem serju u wahdi għal-kwiet u nilab biex xejn. Verba tanċ kena biex nilabu dak iż-żmien, ma kon nieda biex xejn. Ovvjament nqallab stampi kodba dak it-tip ta' affarijiet. Ma xejn partikolari konna nilabu s-soltu l-opli nilabu.
kont ikun ħafna nanna jien li kien ebib ma bib ma d-domus u d-domus kien isu l-ewel youth center li niftakar li kien jeżisti, għallora bib u għadba konna mmurru minn hemm għal hemm, imma xejn partikolari. Ovvjament u mbagħad ma x'noqgħod niftaħar imma l-iskola kont inħobba. U l-iskola kienet speċi toħob biċċur tmur l-iskola konna mmur della sal u tiġi tagħmel homework u tinteressa ruħek. Dak it-tip xejn partikolari. Interessanti, interessanti immens. Aktar mistoqsijiet, Matteo. Li jkollok tagħżel disċiplina waħda performattiva. Xi tkun u għaliex? Biex tagħmel? Erġa' repetilna mistoqsija, Matteo. Li kollok tażel disċiplina waħda ta' arti performattiva, xi tkun u għaliex? Arti performattiva, il-mużika bla dubju. Il-mużika. Il-mużika. Mużika hija l-iktar arti astratta u l-iktar li twassal biex tmissel dak li jkun. Bil-burdati tagħha, bil-sentimenti li toħloq, id-dwejjer tista' tqabdek, il-pjaċir tista' tik, u fl-istess ħin hija astratta. U barrek hemm is-sabiħ tagħha li ħalli illum spiċċajna bis-CDs u r-reġistrata u kollox. Il-mużika hija maħluqa biex kull min jkun qed jagħmilha itijat timru tiegħu. Jarġa' jdoq l-istess biċċa, jarġa' violin, piano, whatever. Illum ovvjament bil-reġistrazzjoni li għandna tlifna ħafna minn dak kollu. Hemm xi stil eċċellenza li jekk tippreferi bħala mużika? Ma ngħidlek, jiena m'inhiex xi wieħed li ngħid dak joġobni għax hija f'dak l-istil f'dak l-awtur. Dak li hu joġobni jiddependi mill-burdati. Ekku. Jiena meta kont id-dar ġieli kont ikun qiegħed kollox nagħmel, ngħid ħanet fa' Beethoven. Romantiku. Meta tkun xi erba marċi ta' Suża pereżempju Amerikani, jew inkella Wagner. Dat tip ta' imma ma għandek l-operetti, għandek nies bħala Andre Henry ma tispiċċa qatt semgħu idoq. Jiġifier il-mużika bħala mużika. Mhux ma nħobbx l-arti ta' u l-pittura, ma dija statika. Rajta darba, kemm sa ddum terġa' tara. Imma il-mużika tisma' anke l-varjazzjonijiet il-mod kif jinterpretawhom hija xi ħaġa li hija ħajja dejjem. U għalhekk nemmen li l-iktar arti żviluppata kif qed ngħid li għalkemm astratta l-iktar waħda li tmissek. Għax tagħmellek id-dwejja, tagħtik pjaċir, bla dubju ta' xejn. Naf li Matteo għandu l-kurzitajiet tiegħu fuq l-istrina, għax vera Matteo. Naf li għandek xi mistoqsijiet għall-eċċellenza. Xi tfisser l-istrina għalikom? Għajdlu mir. Għax it-talbiet għandkom jiġu. Is-Sinjura Vella ħad rispondik, Matteo. Matteo tjarana voldini. L-istrina. Tfisser ħafna lilna. Għaliex, jew li tkun jekk tipprepara liha. Normalment tipprepara b'August ħallja li l-August mubol. Għamilni. L-August mubol. Il-orchestra, fun run, piggy banks, dawn kollox tippurja għal-ġol kiti tal-istrina. Tis-sena sfortunatament la fun run. La orkestra? Ecco, l'orchestra. L'orchestra. O anche donazioni min donatori gbar. Donatori gbar. Naqsu. Ma li jem li l-ħruċ jibqa d-dess sena kolli. Zgur. L-appelli. Ma jem il-marċa jifem, ekku. Esatto. Kollu bżon sajtlo. L-appelli jem jibqa. Iva. Matteo, għanna ċans għal-mistoqsija oħra. Sanħallu fidejk, l-axar mistoqsija minna ħatijak. X'qed tistennu biss-sena? Jien tal-li x'qed tistenna id-doppju tas-sena l-oħra kif. Imma naf li qed ngħid Marija. Qegħdin doħolu. Le. Ifimni ara Matteo, qegħdin l-ewwel nett bl-iktar ton, bl-iktar vuċi, bl-iktar serjetà qed nitkellem. Qed tistenna żgur li l-qalb kbira tal-Maltin li wriewha sena wara sena wara sena fl-istrina. Musta tkun nisa dis-sena wkoll. Jiġifieri jiena nippretendi li dis-sena il-poplu kollu jaf biex xi għaddejna u l-problemi li ħolqot il-COVID. In-naħa pożittiva ngħid jien ħafna nies ma nefquux daqskemm nefqu fis-snin oħra, u allura jista' jkun li forsi anke xi ħaġa żejda imwarba jista' jkollhom, però qegħdin nistennew żgur huwa l-famuża solidarjetà u mhux flajru, mhux bil-kliem. Meta ngħidu solidarjetà qegħdin nifhmu li l-poplu Malti juri bis-serjetà li hu jimpurtaħ minn dawk li għandhom bżonn l-għajnuna tal-pajjiż tal-poplu kollu.
ġifiri kif għadna l-ġara f'Settembru kienet sorpriża li f'kemm ngħidlek ġbarna iktar minn miljun, jiena nippretendi li dis-sena meta qegħdin nagħmlu dan l-appelli kollha. Meta għaddejjin minn dak kollu. Meta sfortunatament, u Mirjam taf tgħidlek, li l-każi żdiedu, każi tal-kanser żdiedu, il-mart żdied, il-prezzijiet għalew blama. U hemm ukoll fenomenu li nħobb insemmeh ħafna jiena għaliex huwa xi ħaġa pożittiva, ħafna mill-pazjenti li bdew jieħdu l-kura li tqum l-għexieren tal-eluf tliet snin ilu għandna numru kbir minnhom il-baqgħu ħajjin. Alla baqgħu jieħdu l-mediċini, allura jakkumulaw. Jiġifieri inti għandek in-nies ta' tliet snin ilu, ta' sentejn ilu, ta' sen ilu kollha flimkien u kollha qegħdin jieħdu dak treatment li huwa tajjeb u jtihom riżultati tajbin. Jiġifieri dawn meta toddhom kollha flimkien qegħdin nitkellmu fuq ammonti kbar, fuq miljuni li rridu joħorġu. Jiġifieri li qed tistenna fis-26 huwa il-qalb talba tal-Maltin li turi l-anfisa bid-donazzjonijiet u bis-solidarjetà li dejjem urew kull meta kellna strina. Jiġifieri jiena minn issa bil-qudiem naħseb anki fis-Sem Mirjam nirringrazzjaw il-poplu Malti kollu min jagħtik liċken donazzjoni sal ikbar wieħed. Aħna lina kull min jaħseb u jiddeċiedi li jagħti xi ħaġa diġà huwa qatt pożittiv ħafna fek innifsu. Kull qatt radot. Eżatt. U dak li rridu aħna nimbuttaw, bħalma taf, Mirjam kien qed anke kont qegħdin insemmu qabel bla l-programm fil-piggy bank, anke tfal tal-iskola. Tmur iddurhom u nadurnihom, ħallew il-karusijiet, ħalli jikkwitalmu minn issa iħallu dik ix-xi ħaġa biex qegħdin jikkontribwixxu għal dak kollu li għandna bżonn. Ekku. Jiena minn hawnhekk għax ovvjament il-ħin tar Matteo ħa ngħidlek grazzi ħafna tal-mistoqsijiet tiegħek. Ovvjament il-komplementar weekend ta' Aprilek ukoll. Proset. Grazzi ħafna u l-eċċellenza tiegħek. U rritajlu kemm polit ukoll, eh? Ekku, vera polit Matteo. L-ingravata fin-nofs. Grazzi ħafna, bravo, Matteo. Grazzi. Grazzi immens. Grazzi saħħa. Ciao. Grazzi ħafna, Matteo. Eċitati. Eċitat. Tifel verament bravo, Matteo. Ovvjament aħna minn hawnhekk nixtiequ nirringrazzjakom mill-qalb, forsi tgħaddu il-messaġġ tagħkom anke għal żmien il-miliet eċċellenza u anke biex nerġgħu sa biex nagħlqu malajr ovvjament anke biex nagħtu l-aħħar spinta għall-istil. Ovvjament jiena nkompli miegħek is-solidarjetà hija importanti ħafna u issa m'hemm bżonn ta' kważi m'hemm bżonn ta' riklami għax kulħadd jaf bżonn. Dik naqra reminder kulħadd jaf. Iva, ekku. Vodri il-messaġġ tagħkom. Jiena nawgura li kulħadd li għaddi miliet sabiħ, miliet ħini, u nisperaw li s-sena d-dieħla tkun aħjar minn din. Nisperaw. Jekk il-bambini tina grazzja li nispiċċawha tajjeb għall-inqas. Forsi s-sena d-dieħla tkun aħjar. Aħna minn hawnhekk fi semmi. Jiena naqgħod ma' Mirjam u rrid inżid anki aspett kemm pożittiv. Għaddejna da żmien kollu bil-COVID u minn hawnhekk anke nsellem il-memorja ta' kull in-nies kollha li msikken tilfu ħajjithom imħabba l-COVID, però mxaq ta' dawl li jista' jkolli ftit ġimgħat nkunu qegħdin ikollna available il-vaċċin u li fi żmien xi ftit xhur u mbagħad nibda r-riżultati li ma nibqgħux daqshekk imwerwrin u ristretti din il-marda. Dan l-awgurju tiegħi għall-poplu Maltin. Aħna nirringrazzjakom mill-qalb, messaġġi verament sbieħ, aħna qisem it-tim ta' produzzjoni. Spiter Lucas Entertainment, għanna dal-momentum għalikom, għanwurkom koll. Minna un-uftit juħor, grazza ħafna, kien ta' un-ur għalija, un-ur għal-program ta'na, il-kontu għaw, għanna manna xeħ li f'nawguraw, ovvjament il-festi tajba għalilkom, il-familji ta'kom, u anka propju għall-għada tal-milet għall-istrin. U s-saxħa l-importanti. Taħġa importanti. Nawgura l-kom u koll. Grazza ħafna mill-qalb, grazza ħafna mill-qalb. Aħna minn hawnhekk sa mor ngħidu ovvjament grazzi l dawk kollha li għatu għajnuna program tagħna. U jekk intom tibgħatu SMS fuq 5061497 tistgħu titlu biċ-ċans li tirbħu ħafna u ħafna rgali kif ħansegu issa. L-ispettaklu jkompli.